Il-ħajja u semattiv fil-komunità u triq il-qoddim biex niżguraw inklużjoni vera għal ġid komuni. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela waqt żjara li għamel lill-erba' żgħażagħ b'diżabilità f'dar Warda f'Pembroke. Din id-dar residenzjali fil-komunità taqa' taħt il-kappa tal-Aġenzija Support u fiha żgħażagħ bejn l-14 u 19-il sena bis-sosten ta' diversi support workers mhux biss tgħinhom itejbu l-ħiliet tagħhom iżda wkoll jingħataw attenzjoni individwali skont il-ħiliet u l-interessi tagħhom. Dawn iż-żgħażagħ jiġu preparati biex jgħixu ħajja aktar indipendenti. Fil-fatt ta' kull ġimgħa jmorru jagħmlu x-xirja għal bżonnijiet ta' kuljum, akkumpanjati mis-support workers, dan fil-waqt li jingħataw sosten biex jitħarġu f'dak li jinteresshom, kemm jekk kull istudji tagħhom it-pinġija jew anke sport bħalma u hawn. Waqt din iżjara l-Prim Ministru akkumpanjat mill-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Ġulja Farrugia Portelli u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna għalli permezz ta' dawn ir-residenzi mhux biss qed jiġi offrut ambjent xieraq għal dawn iż-żgħażagħ iżda wkoll qed isir investiment fl-abbilitajiet tagħhom biex ikomplu jimxu l qudiem u jwettqu l-ħolm tagħhom. Żied jgħid li għall-Gvern id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità imorru jitfit mal-ugwaljanza u minkejja li żdiedet ir-rata ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol, il-Gvern hu kommess li jibqa' jistinka ħalli kull persuna b'diżabilità tingħata l-appoġġ kollu li jeħtieġilha. Żied jgħid li waqt li qed ikomplu jiżdiedu dawn it-tip ta' residenzi fil-pajjiż qed isir investiment ukoll f'servizzi ġodda fosthom dak ta' assistent personali li qegħdin jgħinu biex iħallu lil dawn it-tfal u żgħażagħ jgħixu ħajja attiva fil-komunità li trabbew fiha. Fil-fatt din id-dar waħda minn numru ta' postijiet li l-Aġenzija tmexxi fil-komunità f'diversi lokalitajiet f'Malta u f'Għawdex bis-servizz ta' Supported Independent Living li kien ċentrali fil-politika tal-Gvern għall-inklużjoni fl-aħħar snin. Fil-preżent design persuna qed jibbenefikaw minn dawn il-programmi fil-waqt li l-Aġenzija Support għaddejja b'ħidma biex jinfetħu aktar faċilitajiet transitorji fosthom f'Għall-Kirkop u l-Qrendi fil-waqt li dar f'Ħaddingli se tkun qed tinfetaħ biex tintuża għal servizzi ta' respite. Mal-mikrofonu ta' One News Oliver Scicluna tenna l-importanza tal-investiment f'servizzi ta' din ix-xorta li ħejju aktar żgħażagħ b'diżabilità għal ħajja indipendenti fil-komunità. Ikonna persuni eżempju li għadha pitata jkunu jridu joħorġu minn ġo daw id-djar u daw id-djar għalhekk inżommuhom djar transitorji biex l-individwi inġeluhom u ngħinuhom jaslu għal xewqat tagħhom li fl-aħħar mill-aħħar dak li siet ħaġa importanti għalina li nimxu skont ix-xewqat tal-persuni b'diżabilità. Mistoqsi dwar il-frott li ħallit iż-żjara tal-Prim Ministru Scicluna wieġeb hekk. Mingħajr dubju il-persuni li jgħixu ġo din id-dar ħadu pjaċir ħafna li mar iżurhom il-Prim Ministru, ġifieri anki għal fatt li wieħed mir-residenti huwa tinteressa ħafna il-politika u x-xena politika f'Malta u forsi xi ħaġa li ma naħsbux fuqha meta naħsbu fuq il-persuni b'diżabilità.